L-Ewroparlamentari Mirjam Dalli qalet il-sigurtà online speċjalment għat-tfal trid tissaħħaħ b'aktar inizjattivi diretti mill-kumpaniji l-kbar involuti fil-qasam tal-ICT. Madankollu jekk dawn jonqsu li jipproteġu liċ-ċittadini, allura jkollhom jidħlu aktar liġijiet, inkluż ukoll liġijiet Ewropej. Mirjam Dalli kienet mistiedna tindirizza konferenza tal-ICT Coalition li ġġib flimkien rappreżentanti tal-akbar kumpaniji fil-qasam tal-komunikazzjoni u NGOs li jaħdmu flimkien għal aktar sigurtà online. Dalli saħqet illi għallima ġenituri nannit akkademiċi, nis fl-industrija, psikoloġi, pajizi u istituzzjonijiet Ewropej għandhom jaħdmu id fit fuq din il-kwistjoni. Tenniet illi fadal ħafna xisiru l-industrija tista' tagħmel ħafna aktar. Dalli żiedet illi għandu jkun hemm framework li jġib ir-riżultati u saħqet illi bħala omm żagħżugħa temmen illi għandu jkun hemm pieni dejjem aktar ħoroġ għal dawk li jinqabdu jieħdu vantaġġ mit-tfal. Il-Membru Parlamentari Ewropew Alfred Zant staqsa lill-Kummissjoni Ewropea jekk iddeċidietx fuq data sabiex toħroġ 1700 impjegat illi minnhom 50 huma Maltin mill-Bini Jean Monnet fil-Lussemburgu. Dawn l-impjegati qed jaħdmu fil-preżenza tal-asbestos f'dan il-bini, mikri lill-Kummissjoni Ewropea. Alfred Zant staqsa lill-Kummissjoni kemm il-każ ta' asbestos ġie identifikat f'ħaddiema stazzjonati fil-Bini Jean Monnet. Staqsa wkoll għaliex il-Kummissjoni Ewropea ħadet 20 sena mill-ewwel ċaqliq li beda jsir fl-1995 sabiex toħroġ lil ħaddiema minn dan il-bini minkejja l-preżenza konfermata tal-asbestos. Sant fakkar li l-Kummissjoni Ewropea li kienet ħarġet liġi f'forma ta' direttiva dwar il-protezzjoni tal-ħaddiema minn riski relatati mal-asbestos fuq il-post tax-xogħol. Rapporti mhux uffiċjali jgħidu li żewġ impjegati li jaħdmu f'dan il-kumpless ġew affettwati bil-preżenza tal-asbestos.